Il-Bord tal-Etika u Imġieba tal-Partit Nazzjonalista mistennija tagħha favur Jason Azzopardi li qed jiġi investigat l-aġir tiegħu wara li kien ġie żvelat li mar Tel Aviv u l-Kamra f'Lukanda Lussuża ħallasilu l-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Dan stqarru l-kummentatur politiku Simon Merċieqa li ta' dettalji dwar laqgħa li kellu Jason Azzopardi mal-Bord mhux indipendenti iżda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Skont Merċieqa, Jason Azzopardi quddiem il-Bord tal-Etika ħammjaw lid-Deputat Nazzjonalista David Take, ieħor li jippritka ħafna fuq il-governanza u s-saltna ta' dritt. Ma' One News meta ġie żvelat il-każ, David Take kien laqa ħafna għal Jason Azzopardi u prova jbenġilielu billi qal li Azzopardi xtara rigal lura lil ta' Fenech għaliex tħallsitlu l-Kamra fil-Lukanda Hilton max-xatt ta' Tel Aviv. Ma ċettax ir-rigal li għamel kif mar Malta, qabad xtara rigal tal-istess ammont u taħ lir-Rej Fenech. Ftit wara li Take kien għamel din id-dikjarazzjoni, il-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hizler ta' ċamata lil Jason Azzopardi propju anki fuq il-fatt li prova jbenġel ir-rigal li ħamman ta' Fenech billi qal li xtara rigal lura. Hizler qal li dak li qal Jason Azzopardi u li fl-istess sens qalu David Take ma' One News ma joċ għaliex jekk deputat jingħata rigal u jirriċiprokah b'rigal min-naħa tiegħu dan ma jikkanċellax ir-rigal mogħti lid-deputat. Hizler qal ukoll li t-talba ta' Jason Azzopardi biex jinvestigah kienet superflua anke fl-isfond li Hizler kien prekluż mill-liġi minħabba l-każ in kwistjoni ġara qabel inħoloq bil-liġi l-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika. Intant il-Bord tal-Partit Nazzjonalista li ġie kompromettat minn Bernard Grech fejn iddefenda l Jason Azzopardi u qal li dan huwa politiku li għamel ħafna ġid, mistennija titbeżbiża lil Jason Azzopardi għalajn in-nies. Simon Merċieqa qal li l-medja qrib il-palladini tar Rule of Law u Good Governance se jkunu tibenġlu l-affarijiet dwar Jason Azzopardi f'dik li bl-Ingliż tissejjaħ a Damage Control Campaign. Dan fl-isfond li Jason Azzopardi għandu ħafna skeletri fil-gwardarobba, bil-Gazzetta llum kien stqarret li dan għandu litanija ta' servizzi b'xejn. Intant ftit qabel ġie żvelat li Jason Azzopardi mar Tel Aviv f'Lukanda mħallsa li ftit il-jieli jiswowk l-eluf ta' euro, meta kien mistoqsi fuq ix-xandir nazzjonali jekk hu xi ħaġa mill-grupp li fih kien hemm involut Jorgen Fenech, Jason Azzopardi kien għalhekk. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l daw il-grupp. Żgur mhux minn Jorgen Fenech. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa.